Fid-9 ta' Marzu li ġej trid issir l-aħjar għażla għal pajjiżna, għażla bejn dak il-partit li dejjem ġab bidliet il-qudiem għal ġid tal-poplu Malti Wawċi u partit illi għadu ma nbidilx. Hekk stqarr il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fl-imqabba fejn saħaq illi l-Labor illum sar il-partit ta' xinxilli, partit sfiduċjat mill-ex deputy leader tiegħu stess, b'deputat mexxej ieħor illi poġġa pressjoni fuq il-Pulizija u bit-tmexxija li qed tipprova tnessi dak kollu li ġab il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin. Ġibna l-bidla tal-Ewropa, ġibna l-bidla għall-libertà, ġibna l-bidla għall-pluralizmu, ġibna l-bidla għall-ekonomija, ġibna l-bidla għall-privatizzazzjoni, ġibna l-bidla għall-università, ġibna l-bidla għall-emkas, ġibna l-bidla għall-iskejjel ġodda li bnejna waħda kull sena, ġibna l-bidla għall-munita, għall-euro, ġibna l-bidla għall-kwalità tal-ħajja, ġibna l-bidla għall-ambjent, ġibna l-bidla għall-baħar, ġibna l-bidla għall-għawdex, ġibna tant bidliet, ġibna tant bidliet. Isma, anki l-Labor ġabu bidliet u xek. Ġabu bidla x'ma stajniex niċċelebraw l-indipendenza, ġabu l-bidla x'ma stajniex nagħmlu meetings, ġabu l-bidla x'għalqulna l-Polytechnic, ġabu l-bidla x'għalqulna l-iskejjel tal-Knisja, ġabu l-bidla x'indaħlulna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kolla bidli tal-lar kienu dak li tiegħek. Fi kliem il-Prim Ministru l-Partit Nazzjonalista biss jista' jkompli jġib l-aħjar bidla għal pajjiżna. Ħallu li l-Partit Nazzjonalista jġib il-bidliet li għandu bżonn il-pajjiżna għax ikunu l-aħjar bidliet għal poplu Malti u Wawċi kollu. Lorenz Gonzi kien qed iwieġeb mistoqsijiet li sarulu waqt intervista taħt it-tinda fl-imqabba illi tmexxiet mill-avukat Niki Vella Defremo. Bil-Prim Ministru jitkellem fost l-oħrajn fuq l-istorja xokkanti ta' Tony Abela. Imur isib il-Pulizija laburist jażlu Alla jbierek u jgħidlu biex ma jeħdux passi u Joseph Muscat isu dan ma ġara xejn. Aru kaza u din xi ħaġa li għandha tinkwieta lil kulħadd. U għatkellem ukoll dwar riċerka interessanti li saret dan l-aħħar mill-Eurostat. Studju li jagħmlu l-Eurostat juri li mis-27 pajjiż l-iktar pajjiż fej gradwat isib xogħol malajr huwa Malta ġejna l-ewwel tal-klassi fiha di fil-ħolqien tax-xogħol. Fl-imqabba Lorenz Gonzi għamel referenza għad-dibattitu fl-Università li sar din il-ġimgħa. Morna l-Università u kien hemm sala nies, iva, u min iċabċab u min ma jċabċabx. Allura, b'daqshekk waqt id-dinja aħna l-Partit Nazzjonalista nemnu fid-demokrazija, nemnu li l-żgħażagħ tagħna jitkellmu, nemnu. U qal ukoll li l-Labor qed jaħbi l-fatt li pajjiżna kiseb 1128 miljun euro mill-Unjoni Ewropea. Issa kważi għaddi ġimgħa. U dal-Labor Party dil-ħaġa donnu ma jafx biha irrid jaħbiha di. Hekk kif l-imqabba diskussjoni ffukat fuq l-edukazzjoni sar intervent minn Abigail Sherry li hija għalliema u li tkellmet dwar l-opportunitajiet kbar li għandhom illum il-ġurnata l-istudenti. Fl-istess attività tkellem ukoll l-MEP Ingliż Philip Bradburn illi spjega għaliex huwa jemmen li Malta fil-5 snin li ġejjin se tkompli tiżviluppa ekonomikament kif ġara f'din il-leġislatura. Why did Malta manage to stay away out of this crisis? Well, it all boils down, I think, to one word, and that's leadership. And when you have good leadership, that's what gives you the political stability to move forward and to weather the storms.